sal miniskirt tagħdi l-ġurnata tiġri bix-xallar jew ġistradari għal-il-belt. Imma fuq Nanna gerbu sewa snin avolja tħobb il-bit tipprova tolli siqa u tibda ddur fis-sfin pero ma rajt tiftakar li żagħżugħa m'għaddix Nanna tisben meta fuq il-gramafon tisma' l-kitarri doqqu daqta beat tħobb il-beat u tħobb ukoll ir-Rolling Stones għax trid terġa' tgħix mill-ġdid. Tisben meta fuq il-gramafon tisma' l-kitarri doqqu daqta beat tħobb il-beat tħobb ukoll ir-Rolling Stones għax tħossha tibda tgħix mill-ġdid. Qiegħda tagħmel xara bħal ta' Ringo Starr toħroġ barra żemm il-klib sal-miniskirt tagħdi l-ġurnata tiġri fix-xallar jew ġistradari għal-il-belt. Imma fuq Nanna gerbu sewa snin avolja tħobb il-bit tipprova tolli siqa u tibda ddur fis-sfin però ma rajt tiftakar li żagħżugħa m'għaddix Nanna tisben meta fuq il-gramafon tisma' l-kitarri doqqu daqta beat tħobb il-beat tħobb ukoll ir-Rolling Stones għax trid terġa' tgħix mill-ġdid. U sar minnek nanka minni ma nara.